Nilqakom miegħi Oliver Xikluna. L-ewwel ħaġa nibda billi niskuża naqra ruħi għal fatt li ma ingħaqadx magħkom biex nagħmel l-analiżi tal-partita bej Sheffield United u Manchester United, fej Manchester United rebħu l-inkontru 4-2. Sfortunatament kelli impenji familjari ta' malajr u għalhekk ma stajtx nagħmel dik il-logħba, ma stajtx nagħmel l-analiżi dik il-logħba. Illum nerġa' ningħaqad magħkom biex ovvjament nanalizzaw il-partita bej Manchester United u Burnley li ntlabet ġewwa Old Trafford fej il-partita spiċċat fid-draw ta' 1-1. Għal min segwa l-partita ma kien hemm xejn differenti mill-prestazzjoni ta' Manchester f'daw l-aħħar logħbiet, ġifieri inkonsistenza assoluta fl-opinjoni tiegħi fej it-tim ta' Manchester United jilagħbu b'mod random ħafna, alright itellaw ċertu attakki però jitilfu ħafna chances, imma ma tistax tgħid li t-tim tal-United qed jilgħab b'mod strutturat u b'mod organizzat. Jiena fl-opinjoni tiegħi it-tim tal-United qed jilgħab diżorganizzat ħafna u anki nazzarda ngħid meta qed nerbħu wkoll b'dik il-fortuna. Il-fortuna tgħod fil-futbol għax mhux biżżejjed ikollok tim tajjeb, għax il-fortuna hija importanti wkoll, però il-United laqas tim formazzjoni tajba m'għandu, ġifieri missa noqgħod inġib l-iskużi bl-injuries għax l-injuries vera din hemmhekk, biss għandek id-difiża tat-tim żbilanċjata ħafna, għandek bħal Casemiro eżempju qed jilgħab fuq wara net li hija l-pożizzjoni tiegħu, imma fl-opinjoni tiegħi qed jagħmel l-aħjar li jista' f'dik il-pożizzjoni. Il-pija players oħrajn nieqsin, Rashford li weġġa fl-aħħar partita mhix kontra Sheffield imma fil-partita ta' qabel, weġġa fl-aħħar naqra kontra Coventry fej il-United kaxkru biex għaddew għal-final issa li se tintlab kontra il-Manchester City ġewwa Wembley Stadium. Imma l-partita tal-lum ma tantx nista' nikkummenta fuqha għal fatt li hekk noqgħod nargumenta li ma kienx hemm Onana li spiċċa fl-aħħar u mbagħad għamel dak il-fawl li kraħu spiċċa penalty. Ġifieri li tellef 3 punti lill-United illum Onana, imma fl-istess ħin rebbaħ żamm dak il-punt tal-United għax bis-saħħa tiegħu fl-ewwel ħaf speċjalment. Onana ġab żewġ saves tajbin, hekk mhux tlieta li kienu immirati għal ġewwa x-xibka, ġifieri il-partita għalkemm il-United ħolqu ċansijiet, it-tim ta' Burnley wkoll ħoloq iċ-ċansijiet. U ngħidu li missa nikkumparaw il-potenza ta' żewġ klabs għax il-tim ta' Burnley hija tlejn l-aħħar tal-klassifika għalkemm il-United mhux qegħdin ma' viċin terġgħu tgħid is-sitt post jew il-5 post. Għax hemm distak ftit mhux ħażin ta' punti. Ma nafx ġifieri issa fadal ftit logħbiet niddubita kemm ikollna ċans bħala tim nilħqu il-ċans li nidħlu fl-Europa League, iċ-ċans li nidħlu fil-Conference Cup beda hemmhekk fil-Conference League, imma fl-opinjoni tiegħi kien staġun diżastruż u issa l-aħħar ftit logħbiet l-aħħar tista' tgħid 4 logħbiet li fadal huma 4 logħbiet diffiċli fil-fatt. L-aħħar logħba se tkun ma' Brighton, għandek logħba oħra mal-Arsenal li qed jiġġieldu għal-lig,
U għandek lob oħra wkoll ma' Newcastle, ġifieri għalkemm Newcastle mhux għaddejjin mhix fażi tajba ma' xorta jaqgħu Newcastle. U mbagħad fl-aħħar ta' Mejju għandek il-final kontra City. Final teqpa' final u jista' jagħti l-każ li b'dik il-final tbiddel forsi t-toma morra ta' dal-istaġun, ma nafx ġifieri. Jekk jiġri bħal-final tas-sena li għaddiet, it-toma morra teqpa' matul is-sajf. Ma nafx, ġifieri laqas jifdal li kliem bħal qiegħna għax stennejt staġun li jkun ferm aħjar minn ta' qabel. Min jargumenta l-coach, min jargumenta il-players, nemmen li d-diriġenza it-tibdil li qed isiru huma tibdil pożittiv, però irid jgħaddi żmien biex naraw il-frott li se jħallu, però id-dibattibli ħafna jekk il-coach Ten Hag flimkien ma' numru ta' players li hemm fl-iskwadra għandhomx jibqgħu jilbsu l-flok l-aħmar jew they call it a day. Naraw. Miraw jien nixtieq ngħaddiha reklami u mbagħad wara ħadiltaqgħu ma' Julian li se jkun qed jagħmel l-analiżi tiegħu tal-partita bejn West Ham United u Liverpool. Insellmilkom u narakom. Wasal iż-żmien mistenni minn ħafna dilettanti tal-futbol, iż-żmien li naqdu l-album tal-Kampjonati Ewropej UEFA Euro 2024 se jkollna fil-Ġermanja fis-sajf li ġej. Game Breaker se jkollu disponibbli sew l-album kif ukoll il-pakketti tar-ritratti fil-ġranet li ġejjin. Għalhekk żuru l-istabbiliment tagħhom f'Birkirkara għal iżjed informazzjoni u ibdew waħsbu għal kollezzjoni ġdida, il-kollezzjoni ta' UEFA Euro 2024. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Nsajmilkom bibtijaj, jina l-lum jatawnek biex natikom reazzjonietijiet għall-loba bejn West Ham u Liverpool fej l-skor spiċċa ta' 2-2. U l-ewwel reazzjonietijiet tista' tgħid li lik spiċċa, m'għandniex ċans nieħduh. Nħossni vera diżappuntat ta' kif spiċċaw dawn l-aħħar ftit logħbiet. Għax kieku qed li eżempju fil-bidu tal-istaġun li konna kompetu għal-lig, konna jidlek nuħoda iva. Però tara kif spiċċaw l-affarijiet u kif tvolġew diżappuntat għax ħafna mill-punti li waqqajna kien minħabba li mħadniex iċ-chances. U hekk ġara nhar is-Sibt.
Wala volja tista' tgħid li l-logħba tal-West Ham kienet aħjar minn tal-Everton, xorta ma kienx biżejjed. U anke il-fatt li fl-aħħar staġun ta' Klopp kull ma ħanieħdu Carabao Cup hija diżappuntanti ħafna. Imma dik ir-realtà jridu naċċettawha sfortunatament. Jiena xorta nemmen li Klopp żbalja li ħabbar id-deċiżjoni tiegħu f'Jannar u ippubblikaha n-nies l-ewwel u mhux tkellem mal-plejers. Għax ħabbarha f'Jannar żidilhom iktar pressure players, vera ħatgħidu li l-ewwel xahar konna tilgħbu tajjeb. Imma in the long run kulħadd jista' jipprediktja li l-affarijiet mhux se jispiċċaw sew u hekk ġara. Lajna mill-FA Cup minħabba li mħadniex iċ-chances. Ġejna umiljati fl-Europa League għal ġieħna tazza li suppost kellna nieħduha. U fil-Premier League waqqajna punti bla sens. Luton away. Ma' City home għala volja nemmen li dak il-penalty ta' McAllister kellu jkun. Imma xorta kienet disappuntanti għax Alright, vera konna għet minn taħt u paspeċi kiku għet li fil-halftime jek tuħuġ dra konna ħoda, Iva. Pero kien ħafna ċirkostanzi fej sajna niskurjaw. Eżempju, z-żewġ 1-on-1 ta' Diaz. Kellu ċans Nunes fl-ewwel half, ċans Soboslaj, ħafna ċansis moħlin. United away fil-Premier League. Illi ma ħadniex iċ-chances. Fl-ewwel half biss kienet tkun magħluqa dik il-logħba, ma nafux niskurjaw. Xiktar. Palace home. Ukoll ħafna chances moħlijin. Mal-Everton pastazata. Nemx kal-moħra kiet pastazata. Illi morna ġo Merseyside darbi u ma ridniex nilabu. Dik missom jistħu kollha kemm huma l-players. U nhar is-sibt li għadda la volja kienet wirja daqsxejn aħjar. Xorta ma kienx biżejjed. Tlifna ħafna punti fl-iktar żmien importanti tal-istaġun fir-running tat-title race fejn inti suppost trituri li ntħaqqek tirbaħ il-lig. Imma kif warejna ma nix tajbin biżejjed biex nieħdu l-lig u ma ħaqniex nieħdu fl-aħħar mill-aħħar. Issa bejn l-Arsenal u s-City tista' tgħid għax aħna m'għandniex ċans issa. Kieku kien hemm xi dubji qabel illum fil-logħba ta' dal-weekend tħassru kollax. Eżin, is-City għandhom żewġ logħbiet neqsin. L-Arsenal għandhom waħda u għeddin taħtom diġà ġifieri ħajkomplu imorru l-bot minnha. Insomma, qabel ma nitkellem fuq il-logħba, nixtieq insemmi l-aħbar tal-coach tal-Liverpool, dan jaf joħroġ video separat għalih, imma nixtieq insemmiha għal ftit sekondi. Jidher li l-coach tal-Liverpool ħajkun Arne Slot tal-Feyenoord. Il-klabb ħajħassu lil Feyenoord 11 miljun kollox, ikkumparat ma' 15 miljun upfront li riedu. Il-Liverpool laħqu ftehim mal-Feyenoord biex jħallsu 9 miljuni u 2 miljuni add-ons li fl-opinjoni tiegħi hija deal tajba għala volja mhux il-kandidat prim li xtaqt. Xorta mhux coach ħażin, għandu biċċa xogħol kbira biex jagħmel, ikompli jibni dak li bena Klopp. U ħaġa nixtieq ngħid lis-supporters tal-Liverpool hija li ejħan intuħ ċans lil dal-manager. Paspeċi wara disastin ta' Klopp nifhem illi ħatkun stramba ċertu nies inkluż jiena illi ilħaqtu sew il-Klopp, ilħaqtu mill-bidu anzi, u kelli l-onur illi bord nara l-Liverpool 7 darbiet taħt Klopp u nirringrazzjah ta' dak kollu li għamel. Insomma, ħanaddi għall-logħba ta' dal-weekend. Kifet fil-bidu kienet wirja daqsxejn aħjar minn dawn l-aħħar ftit ġimgħat, però xorta ma kienx aċċettabbli. Paspeċi s-soltu storja nitilfu ċans wara ċans wara ċans, jew inkella
daw il-goal tal-West Ham kien ma nafx min kienet jimmarka l-Bowen, kien ma xiex ngħidha disrispett jew hekk, però biex inti jkollok center back twal u tħalli il-Bowen jirbaħlek header li hemm differenza fit-tul xi ħaġa ħażina, x'ma speċi ħallejtu waħdu plejer. U għat-tieni goal tista' tgħid kien żball ta' Alisson għal volja ma kellux ċans jilqa' l-gowl għax minnhom daħlu ballon fil-kaxxa l-West Ham ma jnexxilux jaqbad, kien hemm xi taħwid bejn plejer u Alisson ma niftakarx l-azzjoni eżatt. Mbagħad kellu jagħmel save, ġie għandhom cross fil-kaxxa u Michail Antonio skurja l-gowl li kiseb id-draw. U fallejn iktar punti, soltu storja, jew għax jitilfu chances, jew għax żbalji fuq wara, ma nafx jien hemm problema. L-unika żewġ players li nemmen li kellhom logħba tajba, mhux qed ngħid l-oħrajn kien hemm ma kellux logħba tajba, ma daw żewġ players impressjonawni ħafna huma Cody Gakpo u Ryan Gravenberch. Il-ħaġa ta' Ryan Gravenberch hi għal xiex Klopp ma tantx jilagħbu. Għax jiena jekk tidu l-opinjoni tiegħi, Gravenberch plejer ħafna ħjar minn Jones. U tara nies jgħidu il-Gravenberch inbjawh u l-Jones inħallu hemm. Il-għalja bir-rispett kollu, jien ma ngħidha għax għandi kontra Jones jew hekk, mhux dak kull punt. Il-punt hu li Jones ilu mal-first team 5 snin. U ma tantx rajt progress fih, bid-dispjaċini ma tantx rajt progress fih. Il-lob vera jislowjah. Tikkompara ma' Gravenberch u l-logħba li kellu nhar is-Sibt, kellu logħba tajba ħafna, u għed mill-unika players li se jżomm rashom għollija. U speċi taħ ċans Klopp jerġa' jibda u ħadu sew iċ-ċans. U ħaġa li tiddiżappuntani hija għal xiex wara dik il-logħba li kellhom mal-Fulham waqgħu fil-bankina u lab il-Jones li il-midfielder ħafna għar. Dik ma nifhemx. Imma Klopp jaf iktar minni. Diaz minkejja li kellu dribbling tajjeb m'għandu l-ebda end product, milli għalija hija problema li jkollok winger li ma jafx jiffinix jew ma jafx cross jew ma jafx jagħmel assist, u vera tgħidu li ġab assist mal-West Ham nhar is-Sibt, imma l-verità kull ma kien pass sempliċi, ma għamil xi ħaġa ta' barra minn hawn. U jiddispjaċini ngħidha u għal tim biex jirbaħ il-league not good enough. Jitlef ħafna chances. U minnhom nhar is-Sibt ħaraqni għax speċi kien jisod jissemma l-ballun u xorta spiċċa antidifensuri tagħhom. Hija ħaġa li ma nifhimx. U dispeċi ngħidha ma kienet downgrade enormi morna minn Mane fl-aqwa tiegħu għal Luis Diaz. Alright, vera tgħidu li Mane lejn l-aħħar meta lab winger ma kienx tajjeb, li naqbel magħkom imma smani. Mane tagħna 5 snin, 6 snin servizz enormi, kien player world class u fl-aqwa tiegħu kienet mill-aħjar players fid-dinja fil-pożizzjoni tiegħu, ġifieri kien għalija leġġenda tal-klabb Mane u nħossu sallum il-ġurnata. Madwar nofsi għalob kien hemm penalty shout illi kien handsball ċar ta' Ogbonna, nagħmlu ċara, u għala volja ma tax il-penalty kienet deċiżjoni tajba at the end of the day għax Diaz beda l-ġirja tiegħu daqsxejn kmieni żejjed eżin kien offside li naqbel li kien offside mbagħad. Però hemmhekk ipinġu l-linji mhux kontra Tottenham meta kien ħassru dak il-gowl. Imma insomma, fl-aħħar mill-aħħar it-tort tagħna nfusna illi l-affarijiet żvolġew kif żvolġew u tista' tgħid li staġun spiċċa. Kien hemm nixtieq nitkellem fuq li ġara bejn Salah u Klopp dal-weekend illi it raised some eyebrows, ġifieri hemm jekk ma rajtuhiex mela
il-Liverpool għalaw it-tieni gowl u kienu ħajdaħlu lil Salah, Nunes u Gomez. U waqt li West Ham skorjaw it-tieni gowl, der biċċar li Salah u Klopp kellhom xi jgħidu. Ma nafx ta' min kien it-tort, rajt angoli differenti milli jidher Klopp mar biex jieħu id Salah u Salah irrifjuta. U hemmhekk beda l-argument illi jekk beda ħabba fek jispeċina ma' t-tort ta' Salah. Imma nara dak li ġara nhar is-Sibt, nemmen illi hemm problema fid-dressing room. U ma nixtieqx ngħidha ma jidher li Klopp tilifha. Għax tara l-manager tiegħek ikollu jgħid ma' wieħed mill-aħjar players li għandek u wieħed mill-aħjar players li xtara. Mhux sinjal tajjeb. Irrelevanti ta' min beda l-argument. U għal Salah ukoll, no matter what, inti ma tiġġielidx mal-coach tiegħek, speċjalment fejn qed jarawk miljuni ta' nies u live. Speċi jien nħobbu Salah sewwa. Leġġenda tal-klabb, wieħed mill-iktar players favoriti li qatt rajt f'ħajti. Imma dak Klopp taħ karriera Salah mal-Liverpool eżin u ġabu l-plejer li llum il-ġurnata. U Najru ma kienx kun l-istess plejer. Biex nagħmilha ċara da li qed fuq l-argument ta' Salah u Klopp ma rridx nidher li qed nieħu naħa jew hekk jew inkella tnejt kontra wieħed minnhom. Għax fl-aħħar mill-aħħar it-tnejn li huma leġġendi tal-Liverpool u tawna memorji li mhu ħaninsew qatt. Però dawn mhux affarijiet li tuħu gost tara fil-ground. U nittama li il-problema tkun solvuta. Nixxi nagħlaq hawnhekk, skużawni forsi jekk ma tajx analiżi tajba jew hekk, imma il-verità the less said the better għax ma tantx hemm affarijiet tista' tgħid. Waqajna l-punti. Qisu li kolli ngħid repetizzjoni tal-videos li rekordjajt fuq meta ġejna jew draw mal-United jew tlifna mal-Everton jew mal-Palace għax l-istess storja jisa rutina meta nitilfu jew niġu draw ħabba li fallejna chances, ħabba xi żbalji fuq wara. Ġifieri jisu l-istess ħaġa tiġri. Ma nixxi nagħlaq hawnhekk, xi ningrazzja l-sponsors tal-din il-paġna El-Catalan Game Breaker Spaces u The Barber Room. Nixtieq nfakkarkom fuq il-YouTube channel tagħna l-Kamra Sportiva u kif ukoll dal-video ħajkun ippubblikat ġo channel tagħna minn hawn ftit ieħor. Il-video li jmiss ħajħroġ il-lejla fid-9 ta' filgħaxija fejn għandna l-ħabib tagħna Karim ħajtkellem fuq il-logħba tal-Aston Villa kontra Chelsea. Kif ukoll il-ħabib tiegħi Juventil Mark il ħajtkellem fuq il-logħba tal-Juve kontra l-Milan. Dak kollox, ningrazzjakom u nawguralkom il-kumplament tal-ġimgħa tajba.